Fawla pakkjata żewġ saċerdoti ndbatu l-ħabs għal 11-il sena bejniethom wara li l-Qorti tal-Appell ikkonfermat is-sentenza li kienet ingħatat f'Awwissu tal-2011. Charles Police weħel 6 snin ħabs wara li nstab ħati ta' korruzzjoni ta' minorenni fit-8 okkażjonijiet. Filwaqt li Godwin Sherrin bat 5 snin ħabs fuq akkużi simili tal-li korrompa lil minorenni f'żewġ okkażjonijiet. 7 każi ta' abbuż seħħew f'Dar San Giuseppe waqt li l-każ ieħor kien ġara l-Marfa fil-bidu ta' snin '90 meta l-vittmi dak iż-żmien tfal kienu taħt il-kustodja tagħhom. L-abbużi ħarġu fil-pubbliku fis-sena 2003. F'kummenti ma' One News, Lawrence Gregg, wieħed mill-vittmi, jgħid li l-konferma tas-sentenza ta' priġunerija tat serħan lill-vittmi. Li ħarġet il-verità hija talima u talima li hija li tallimt xi ħaġa hija li mhux il-poter u mhux is-saħħa, mhux il-flus u mhux l-avukati, jiena l-ġlieda tiegħi kienet fuq waħda biss, il-verità. Fimt il-verità waslitni biex sa fejn sal-lum il-ġurnata. F'Ottubru li għadda l-awtoritajiet tal-Knisja f'Malta ħabbru li waqfu bord ta' evalwazzjoni terapeutika iffurmat minn professjonisti għal vittmi minuri ta' abbuż sesswali. Madankollu Lawrence Gregg jgħid li s'issa ħadd ma ġie kkuntattjat għal din it-tip ta' għajnuna. Naraw x'inhuwa in-next step, forsi nippruvaw nippuxxaw il-Knisja, forsi toħloq ċertu tip ta' għajnuna, l-għabet bħala psikoloġika, psikjatra u hekk. Nispera li sa ili mbaqbaq żmien il-Knisja tgħinna.